Tnediet il-politika nazzjonali ta' żgħażagħ li għandha twassal sas-sena 2020, politika bbażata fuq żewġ strateġiji, kif spjegat il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma. Għandna strateġija li se tkun qed tillidja l-Aġenzija Żgħażagħ fejn f'din l-istrateġija ħanatu iktar importanza lil youth work u l-edukazzjoni non formali u noffru iktar spazju biex nisimgħu lis-żgħażagħ u l-istrateġija l-oħra hija l-istrateġija cross-settorjali fejn l-entitajiet kollha li għandhom x'jaqsmu maż-żgħażagħ iridu jaħdmu flimkien biex jilqu il-pjanijiet tazzjoni li hemm f'din il-politika nazzjonali. Fost ħafna temi oħra l-politika taħseb għal spazji ġodda fil-komunità lokali għaż-żgħażagħ u inizjattivi għall-impenn attiv, tisħiħ u partiċipazzjoni ta' din il-ġenerazzjoni. Imbagħad hemm 7 pjani tazzjoni li jindirizzaw l-edukazzjoni u t-taħriġ, is-saħħa, l-impjieg, il-kultura, l-inklużjoni soċjali, il-volontarjat u l-isports. Fil-fema tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u tal-Kunsill Reġjonali taż-Żgħażagħ Awċin, din il-politika se twassal biex iż-żgħażagħ jingħataw iżjed opportunitajiet. Issa imma b'din il-politika qed naraw li hemm section apparti biss appropjament fuq l-inklużjoni u tkun qed tgħin biex ngħinu dawk iż-żgħażagħ ma jinħlewx, dawk iż-żgħażagħ not in education, employment or training, jiġifieri dawk iż-żgħażagħ li meta jagħmlu xejn ikunu iktar inklużi fis-soċjetà tagħna. Bħala xi ħaġa ġdida fejn inkunu nistgħu nagħtu affarijiet differenti liż-żgħażagħ post fejn jistgħu jikkulturaw ruhom, post edukazzjoni ma kif ukoll ta' divertiment. Il-Ministru Evarist Bartolo appella biex li żgħażagħ inkellmuhom bl-onestà u ma jkunux moħbija l-isfidi li se jiffaċċjaw fil-ġejjieni. Qal li l-mudell ta' inklużjoni li ntuża fl-aħħar 12-il sena ħeġġeġ aktar id-dipendenza u l-protezzjoni iżjed milli ħajja indipendenti. Għalhekk il-ħtieġa ta' bidliet. Segretarju Parlamentari Krista Ġus spjega kif l-ewlieni ta' din il-politika nazzjonali huwa li jingħata appoġġ liż-żgħażagħ. Qal li l-Gvern dejjem emmen li żgħażagħ għandhom jingħataw vuċi u kien għalhekk li tkellem u konsulta magħhom. Hija politika li aħna bħal Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ konna attivi immens, ġifieri mill-bidu sal-aħħar konna rappreżentanti wkoll fil-board, one of the major stakeholders, in-National Youth Policy Advisory Group. Kien hemm approach vera holistika fejn aħna tajna l-opinjonijiet ovvjament tal-żgħażagħ Awċin u fejn rajna li hemm policies speċifikament tal-Għawdex permezz tal-Gozo Youth Hub.